Olandiż ta' 35 sena nżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat li nstab 130 kapsula b'sustanza allegatament kokaina fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Fil-qorti ir-raġel tressaq fuq akkużi ta' importazzjoni, possess aggravat u traffikar ta' droga u wieġeb il-mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Libjan ta' 33 sena nżamm arrestat wara li l-ħadd tressaq il-qorti akkużat li flimkien ma' persuni oħra wettaq żewġ serqiet bi vjolenza fuq żewġ anzjani. Fil-qorti il-prosekuzzjoni spjegat kif ir-raġel allegatament wettaq żewġ serqiet ta' flus kontanti minn fuq anzjan ta' 71 sena fil-Marsa, filwaqt li t-tieni serqa saret minn fuq anzjan ieħor ta' 64 sena. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Fil-qorti ma saritx talba l-ħelsin mill-arrest minħabba li r-raġel m'għandux indirizz fiss f'pajjiżna. Filippin ta' 27 sena ġie mmultat 233 euro wara li fil-qorti wieġeb li ħati li fil-bigalja tiegħu kellu munizzjoni forma ta' balla. Fil-qorti l-prosekuzzjoni spjegat kif ir-raġel ġar balla miegħu minħabba li f'pajjiżu hija kkunsidrata bħala xi ħaġa li ġġib ix-xorti. Intqal kif ir-raġel ammetta u kopera mal-pulizija. Fil-qorti ġie spjegat ukoll kif ir-raġel kien se jaqbad vjaġġ lejn il-Filippini sabiex jiżżewweġ u wara jerġa' jiġi f'Malta biex jaħdem.